l-Għodwa Tajba. Nilqakom għall-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej Alla tagħna li nistennew bil-ħerqa l-miġja ta' Kristu ibnek biex meta jiġu jħabbat isibna nisru fit-talb u ferħana fit-tifħir tiegħu. U li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar ir-rimja tal-mulej tkun ġmiel u glorja, u l-frott tal-art ikun gburija u żina tal-fdal ta' Iżrael. U jiġri li min jibqa' f'Sion u min jitħalla f'Ġerusalem. Qaddis jissejjaħ, min hu miktub għall-ħajja f'Ġerusalem. Meta Sidi ikun nadda fil-ħmieġ tal-bniet ta' Sion u ħasel id-dmija ta' Ġerusalem minn ġo nofsa bruħ il-ġustizzja u briħ il-qerda. Joħloq il-mulej fuq il-medda kollha tal-muntanja ta' Sion u fuq in-nies miġmuha fiha, sħaba binar u duħħan u dija ta' nar iħeġġeġ bil-lejl. Għax fuq kollox tinfirex il-glorja bħala rix għaddel misħana binar u ken u l-uħ mill-irfwiefen u x-xita. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejha tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu slim għal Ġerusalem. Ħajkollhom is-slim dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm is-slim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbibi ħallini ngħidlek is-slim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq li jkollok il-ġid. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Mulej Alla tagħna ejja ħa teħlisna, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawm u resaq fuq wieħed ċenturjun
jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu, Sinjur, id-dar għand il-qaddej mixħut, mifluċ u batut wisq. Qallu Ġesu, niġi jien infejqu. Qallu ċ-ċenturjun, Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda int għid kelma biss u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jinsess għandi soldati taħti, il-wieħed ngħidlu mur u jmur, il-ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lilli l-sir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixew warajh, tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jien ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Eżak u ma' Ġakobb fis-saltna ta' smawiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Niġi jien u nfejqu. Din kienet ir-reazzjoni ta' Ġesu għal dak li qallu iċ-ċenturjun meta Ġesu daħal Kafarnawm u resaq fuq dan iċ-ċenturjun jitolbu biex ifejjaq il-qaddej tiegħu illi kien mixħut, mifluċ u batut wisq. U Ġesu kien pront. Qallu niġi jien u nfejqu. Ħanħarsu lejn din il-ġrajja, speċjalment lejn iċ-ċenturjun u Ġesu u d-dialogu bejniethom, għax hemm ħafna li jalmuna l-ħajja tagħna. Dan iċ-ċenturjun ma kienx wieħed mill-poplu Ludi lanqas kien wieħed minn dawk qrib Ġesu, ma dak ċenturjun kien bniedem meta nħarsu lejn hawnhekk anke mal-ftit li naraw f'dan l-Evanġelju, kien bniedem l-ewwel nett li kellu rispett u mħabba kbira lejn in-nies tiegħu. Ġi għand Ġesu minħabba l-qaddej tiegħu, ma ġiex biex ifittex xi ħaġa għalih innifsu personali, imma minħabba l-qaddej li kien bniedem għażiż għalih. Kellu idea kbira żgur ta' Ġesu. Infatti jgħidlu ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Imma kellu wkoll fidi kbira. Kellu fidi li Ġesu jista' jagħmel xi ħaġa, li Ġesu jista' jfejqu lil dan il-qaddej tiegħu u mhux biss fidi li jfejqu Ġesu, imma kellu fidi li anki jekk jgħid kelma waħda biss, għasen bżonn imur ħdeħ, jgħid kelma waħda biss u l-qaddej jfieq. Araw x'fidi kbira kellu taċ-ċenturjon. Ħanħarsu lejn Ġesu. Ġesu li kif nafu kull bniedem għażiż għalih. U hawnhekk naraw kif l-ewwel nett kien pront jgħidlu niġu nfejqu. Imma hawn qed jitkellem ma' bniedem illi mhux wieħed minn dawk qrib tiegħu, mid-dixxipli jew ħbieb tiegħu, bniedem li ġie jitlob l-għajnuna. U Ġesu lil dan iċ-ċenturjun jgħidlu li lest biex jiġi jfejjaq il-qaddej tiegħu. Għax għalih kull bniedem importanti, kull persuna, mhux dawn qrib tiegħi allura naqdihom u dawk ma nafhomx. Kull bniedem għażiż. U kull ħajja umana hija għażiża għal Ġesu. Għalhekk dejjem lest biex jgħin. Dejjem lest biex jagħmel il-ġid. U naqraw hawnhekk ħaġa importanti.
baqa' mistaġeb bil-fidi ta' dan iċ-ċenturjon. Ġesu f'mumenti oħra l-Evanġelu jgħid fuq xi nies poplu ludi jgħid baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Wow, baqa' mistaġeb bil-fidi ta' dan li ma kienx wieħed minn dawk qrib tiegħu u jgħid Ġesu isemmi kif qatt jiġu mill-lvant u mill-punent u joqogħdu fis-saltna ta' smewiet ukoll għax ikunu nies ta' fidi. Ġesu jistaġeb bil-fidi qawwija ta' tal-bniedem u jfaħħarha din il-fidi. U meta jgħid qatt jiġu mill-lvant u mill-punent, mill-bogħod, niftakru propju f'dik il-ġrajja meta Ġesu kien għadu żgħir ħafna u ġew il-maġi mill-lvant biex ifittxuh u baqgħu jirsistu sakemm sabuh biex lilu jagħtuh qima. X'nitalmu minn din il-ġrajja? Jekk inħarsu lejn dan iċ-ċenturjun naraw fih hekk tal-virtujiet sbieħ tal-fidi ta' mħabba. Kellu fidi f'Ġesu illi jista' ifejjaq anke b'kelma. Kellu tama li jekk imur ħdejh jitolbu Ġesu se jilqa' t-talba tiegħu u l-imħabba toħroġ ħafna propju minn dan il-rispett li kellu lejn il-qaddej tiegħu, l-għoża ta' dan il-qaddej tiegħu, fidi, tama u mħabba. U minn Ġesu nitalmu kemm huwa lest dejjem biex jgħinna, biex jaqaf magħna fi-ħtiġijiet tagħna, biex jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. U li jistenna minna huwa propju li jkollna l-fidi fih għax hu dejjem lest li ikun ta' għajnuna kbira għalina. Ejju nitolbu f'din il-quddiesa u nistgħu nagħmlu dik it-talba sabiħa li fil-fatt ngħidu f'kull quddiesa u li tixbaħ ħafna it-talba ta' dan iċ-ċenturjun li għamel huwa l-qaddej maħna nagħmluha għalina kull wieħed waħda minna mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdint qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nresqu lejk fit-talb tagħna konvinti li inti tatina dak li huwa ta' ġid għalina nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Aħna u naraw hawnhekk din il-ġrajja tal-fejqan ta' dan il-qaddej taċ-ċenturjun nitolbu għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qegħdin jaħdmu fil-qasam tas-saħħa għal fejqan ta' tant nies nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fit-tbatijiet tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nożżu il-ħajja kif tixtieq minna inti f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu għal dawk il-pajjiżi bħall-Ukrajina u postijiet oħra li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza, minħabba l-mibeda u nitolbuk biex ikun hemm il-paċi f'dawn il-postijiet nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
u li għallatana il-qattant li għetna mulek il-lum u zomna dejjem fi mħabtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li int tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura fqajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjiet minn qabel. U fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennuh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej issa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Mie għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintret fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
għamel mulej l-misteri li għal-jom inġibarna jkunu taġita lina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-anqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju b'talba biex dan l-avvent isaħħaħ fina l-għoża tal-ħajja umana mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna u jqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minn-nar tal-infern. Ħuġġener rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sarnatek ikun li trid int kif fis-sema daflar. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid biżdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet tarina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnata l-infern. Hu ġenerwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun it-tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu li Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju
jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet arina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenera u kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu li xaħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwel lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina.
ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. mit-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħedna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja, il-ħin l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk ninħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakolata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlugdur jissaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.